Inselmilkom, illum għandi personaġġ u ħanitkellmu dwar tema importanti li hija n-naħal u għandi il-Michael Muscat. Insellimlek, Michael. Insellimlek, Mario. Illum għandna tema naqxejn importanti u n-nies kultant joħduha daqsxejn kif jit-Taljani għalla leġġera, ma mija leġġera xejn. Xejn. Għaliex din hija xi ħaġa illi aħna tejna għall-ikel tagħna ta' kuljum. Eżattament. U għandna problema serja fil-pajjiż li fil-firma tiegħi, naħseb anke fil-firma tiegħek għax insurtajt li anke nirrab min-naħal għalkemm fiċ-ċokon ħafna u kelli kaxxa u rnexxi nieħu xi 12 vażett. Alla jbierek. Però innotajt li għandna problema enormi u ilha il-problema li ġejja naħseb iktar minn 10 snin issa bil-mod il-mod. Hekk nikkalkulaw iva, hekk nikkalkulaw. Tal-bal taż-żunżan. Mela Michael, għejdilna xi ħaġa fuqek. Sewa jiena illum pensjonant fi żmien kont nagħllem l-iskola. Żgħażagħ ta' 16 sena low level allura hemm ċertu responsabbiltà. Imma dejjem il-familja konna daqsxejn ta' ġardina għall-Balzan u nannu kien ħajjar lill-missieri iżhom xi ferħ naħal. Dak iż-żmien kulħadd kien bil-qliel imma billi missieri kien Mastru Daxxa Tajjeb kien ma' Royal Engineers ta' ġifieri fi żmien l-Ingliżi. Kien jaħdem linjam u qatt ma kellu qliel dejjem ħadimhom fil-kaxxi. Allura dejjem aħna nafu l-esperjenza meta tfal dejjem ma' kaxxi dawk l-erba' kaxxi daħal f'din il-ġardina. U dak ġifieri dak qed titkellem jiena fej forsi mill-50s li niftakar jien kienu diġà qabel, ġifieri jisni jiena third generation. U dana niftakarni aħna probabbli kienet it-tendenza dak iż-żmien ta' kulħadd innaħal rasu ħadd ma jagħti kasu fis-sess ħallih bikwietu fi żmien tal-għasel tmur u tiġbor l-għasel. U għażajbirek kont jibda se bl-inkwiet assolutament xmart ma nafux x'inhu. Equipment biex taħdem ma kienx jeżisti ġifieri mhux il-faċilità li tixtri extractor u smoker assolutament. Probabbli xi ħaġa tivvinta homemade. Eżattament, imma billi kienu jkunu ftit kaxxi ta' naħal, massimu forsi 5. U tieħu rasel darba it-tradizzjoni kienet minn Sant'Anna sa Santa Marija, ġifieri mis-26 ta' Lulju sal-15 ta' Awwissu. Fis-sajf. Fis-sajf tiġbor kull ma jkun hemm. Insomma, u tmur kien ikun staġun tajjeb niftakar darba, issa tinsiex la foundation ma kienu jeżistu xejn, ġifieri konna npoġġulu l-kaxxa b'10 tilari u biex jibnilek minflok mat-tilar right across u jtikkedda ma trid xejn. Imma niftakar darba ipoġġilu l-kaxxa ġifieri qed nitkellmu f'Marzu. Żmien kien hawn ħafna raba u s-silla kien hawn ħafna annimali, allura s-silla kienet tinżara ħafna u mis-silla jiġbor ħafna naħal. Mis-silla jiġbor ġifieri jekk malqa silla walqa ta' xi ħaġa oħra, nektar tajjeb għas-silla jmur għax mill-lider ix-sugar content, ir-ratio ta' sugar, fructose u glucose fin-nektar għall-ilma għoli ħafna. Allura jmur biex dik il-qatra li ġab nektar fija kwantità iżjed ta' għasel minn kieku marfuq fjur oħrajn. U f'ġimgħa da mhux tal-imlija xiegħed, imlija bl-għasel. F'ġimgħa. Skantati. Dak iż-żmien kien hawn aktar raba? Eżattament. Kien aktar silla. Ġifieri kien kemm jaqsam daqsxejn sapruħu l-imrieħel. Żgur daqshekk. Allura kien kollu irid jitla'. Żgur. Għala fejn jitla' biex minħal Balzan imur isib. Għandna skantaw. U 5 mili u x'hekk idur. Le ta' radius, l-inqas radius mill-kaxxa 1.5 kilometers radius li hija profitable għax imbagħad jekk imur iżjed. Ma ħajmur iżjed anke 3 kilometri. Jomur tal-xogħol. Allura għandu stomak wieħed bħal tal-bniedem u mbagħad għandu speċi ta' borza għandu stomak ieħor fejn jaħżen l-għasel. Imma id-distanza jibda jieħu minnu biex iġib l-enerġija biex allura jiġi effettivament ma ġab xejn. Ma ġab xejn. Meta tkun fit-tul. Imma productive area nikkalkulaw li radial
1.5 km. Ġifieri dit tiġa għandu problema naħal mal-bini li qed jiżdied fil-lokalitajiet li daqqa jikkompeti mal-bini bażikament. Ew oħra, għanet kelmu bħal-Balzan, ħallija. Kull dar kien ikollha dik il-ġardina żgħira. U l-għara dak it-tliet siġriet ta' ċitru, siġra tal-lummija, mal-arinċ u mandolin. Allura, għalkemm inti qed tara abitat, imma effettivament hemm erja mhux ħażin ta' forage area. Illum kull biċċa ġardina blokka konkos. Ġifieri dik problema oħra. Kollha bil-btieħi. Issa, Michael, importanti ngħidu li l-isem Malta huwa naħal għall-asel. Eżattament. Isemmija Jonathan Vassalli anke fit-tifħira l-Malta, l-poeżija, ismek Malta isem għan-naħal. L-aħħar sentenza jgħidilna. Għatanna mizzel fil-rekords fiż-żmien il-Romani. Kienu gvernatur Roman, Gaius Verres, li saraq xi 20,000 containers tal-foħħar tal-asel saraqhom. U n-nis Malta r-rapportaw head office, r-rapportaw Ruma jgħu. Għadġira kemm Malta kienet importanti għall-asel tagħha. Ġifier anke isema huwa għall-asel. U mhux biħmerija, ġifier għandna dokumenti li juru li veru. Iktar minn ismek ifisser asel. Skur, ma stax ikollok. Ma stax ikollok. L-istess qala Jonathan Vassalli fil-Ferżija tiegħu, ġifieri qegħdin ngħidu li Malta għawnek il-periklu taħħa li ħan ispiċċaw li tilfu simna. Ħan tilfu l-qasel. Ġviri, għala kem, għala xaħna qed nitilfu. Li morna, t-permetti li morna daqxejn aħjar. Illum il-metodi li nafu għanna u l-apparat li nistaw naħdmu biħ. Għalmenu minn kaxxa tista' tieħu daqxej iżjed mill-li kontu ħabel. Ħan niftehmu. Minn kaxxa inti trabbi naħal bħali. L-ewwel f'moħħok huwa il-well-being tan-naħla. Il-kaxxa ġifieri jekk hemm l-asel mista tieħu l-asel, inti l-ewwel ħadd tħalli l-asel tikkalkula kemm għandu u biex jgħix u inti tieħu l-ekstra li għandu. Ekk process sewwa. U dik importanti li jkun minn bin-naħal jifhimha mhux joħodlu kollox. X'imbagħad imollek idamdamlek naħal ta' ħadd ieħor. Ħajmutlek ġifieri isu inti għandek il-baqra taħleb u qtilt il-baqra biex toħodaq xejn iżjed ħalib. Xi 30% tħallilu? Jew kemm jgħidu? Aħna normalment Iġri, jekk wieħed jgħidu ħadnilu għal wissu. Six li fl-ewwel fil-bidu ta' Settembru se jkollna l-ewwel xita u l-ewwel fjur. Allora normalment inħollulu il-brood chamber, il-kaxxa ta' isfel fejn qed ikollu d-duqqajs u l-asel tiegħu u l-polid dik assolutament ma missuwiex. U l-ekstra li jkollu ġiri fit-tieni żieda, fil-ewwel żieda, it-tieni kaxxa super li tkun fuqha minn hemm nibdew. U tħalli fis-super inti dejjem ħalli 30% fis-super inħallihulu jien. Ma nkunx daqshekk. Skont meta sa tieħdu. Jekk nafu li pereżempju issallum qed ikollna l-ewkaliptus, barka Alla tal-ewkaliptus kien. Għax aħna normalment kien ikollna 20%. Biex ngħidu l-eukaliptus daw siġar kbar li jagħmlu l-kaċċaturi. Eżattament. Għalkemm hemm li jgħidu l-siġar eukaliptus tagħmel ħafna ħsara l-art, però n-naħla tgawdi minnha. Għax kollox ħażin u kollox tajjeb. Ma tistax ikun. 20% konna naċċettawha fis-sajf, 20% tan-naħal imut. Normali kien ikun da. Bil-ġuħ ma jsibx. Din ġid l-imbirka siġra. Illi tagħmel il-fjur tibda lek minn wissu. Fejn allura sa jmut bil-ġuħ u ma xejn, sab dil-barka Alla, u di mhux fjura waħda tagħmel enijiet. U x-xommu tiegħu. Imur għali. U tkompli Settembru, Ottubru, mhux il-ħaq mbagħad il-ħaq il-ħarrub, tantu veru, llum niġbru l-asel tal-ewkaliptus u l-ħarrub għal Novembru. U x-xomma r-riħa tal-eukaliptus. U jaħdmu. X-xommu fabrika ta' ċokolata. X-xommu ġifiri kemminaw 3 metri. Speċjalment fil-għaxija meta jkun qed inixxef l-ilma biex iġibu f'konċentrazzjoni ta' 4 ħlewiet istuwan ilma. Alla qed javapora ħafna ilma ma dik l-evaporazzjoni tkun ħerġa barra mill-kaxxa x-xomma r-riħa. Bħalma sa da żmien ix-xomma tas-satar. Jirġa mill-kaxxa. Għazlu fej il-kaxxi.
Minna ħatija ma jekk hemm erja fejn is-satar u tmur bħalissa għal 6-7 ta' filgħaxija jkun taraħ tirawwaħ biex javapora l-ilma żejjed li hemm ħalli innaqqaslu l-water content ħalli l-għasel jimmatura, ejwa, xomma ma dak l-ilma ħireċ ir-riħa tas-satar. U għanset eccezzjonali n-naħla hija u jgħidu li jekk id-dinja tispiċċa mar naħal nispiċċaw Einstein kien qal li u naqbel miegħu għawi kell li ma jiddependix minn naħal il-qamħ, per eżempju, ma jiddependix minn naħal iż-żebbux, ma jiddependix minn naħal l-eneb. Ma emma l-bqija l-frott liħor kollu li niklu u l-xejjex jiddependu minn naħal. Albert Einstein kien qal li 4 snin wara li l-qelet il-naħla, għanajdu kien naħla u l-pollinators. Għandek iktar pollinators. ħafna pollinators oħrajn. Eżattament, bissaw Malta għallunna li għanna madwar 100 speċi ta' pollinator, imma l-iktar konċentrat u l-iktar popolata hija l-ħanibi. Dak ismellifera u rutneri tagħna l-Maltija. Issa, barra minn hekk għandna naħla Maltija aħna. Eżattament. Endemika din. Iva. Dina għax in-naħla jista' tiżviluppa għal skont fejn tkun. Eżattament. Billi gżira. Di kemm ilna nafu bija naħla Maltija, kemm ilha tgħix fuq il-gżira Maltija? Minn dejjem konna. Minn dejjem. Din hija il-naħla oriġinali. Il-naħla oriġinali Maltija ta' meta konna żgħar aħna meta konna tfal. Ħadd ma kien iġib naħal minn barra. Najma kemmu waħrax tan-naħal. Għax kiet ta' xogħol. Allora billi Malta għandna ħafna riħ. Taraħ joħroġ fir-riħ u jira iżhom fil-baxx biex ma jħakmux ir-riħ. In-naħal Taljan pereżatt assolutament fir-riħ ma joħroġlokx. Imbagħad in-naħal Taljan għandu proboxxis daqsxejn itwal. U jilħaq fjuri oħrajn bin-nektar li tagħna ma terħqux. Imma biex naraw x'qed nitilfu. Qegħdin nitilfu. Biex ħanaslu għas-suġġett tal-bara taż-żunżan. Ħanejdlek, ma l studu l-università issa, l-università tgħinna ħafna fl-istudji li għandhom anke aħna jiena nikkollabora ħafna ġifieri studenti li jagħmlu riċerka kbira. U paragonaw il-rutneri naħla tagħna mal-ligustiga Taljana. U dawna ma tawhom treatment assolutament xejn kontra l-varra. L-varra hija waħda li qerditilna 75% fin-92. Dak kien problema kbira. Immens. 3/4 tan-naħal kollu l-kolonji nqerdu biha. Mela ħan nispjegaw x'in il-varaw. Il-varaw huwa jisa għamla tkun fuq in-naħla u mbagħad di tinżel ikollok ħafna tinżillek anke mad-doqqajs. Propjament hija hekk. Hija razza isa bħal brim bit minn saqajn, majt. Illi di effett mhix hija l-ħsara imma ġor il-viruses. U l-viruses li ġor jirdu l-naħla. Ġifieri dina daħlet hawn Malta ma xi ħaġa ġab xi rġejjel. Mhux hekk stortu storja nġibu xi ħaġa li m'għandniex Malta. Eżattament. Din parta s-siġar din nimportaw is-siġar u mbagħad daħal il-mar daħlet is-susa u m'għandna problem. Sardinell kien ikollna sardinell. Sardinell. Iż-żebbuġ għandna l-olive knot issa kullhom kien l-olive knot. Dan insomma. Dak daħluh minn barra, ma kienniex Malta. U f'affari ta' staġun 2, da mhux bħal ta' Zużan ilu 10 snin ikabbar l-ħsara is-soġijiet out of control. Dejjem dal-ħsieb koloniali li dak tal-barrani waqgħu minn tal-Malti. Iskur, hemm sens għax meta ġabuh raħ kwiet u jaħdem u kwiet u inti bħala bniedem li taħdmu ma jinkwitakx. Ma tfartu jikkompeti ma dik Maltija. Meta għandek tiegħek għandek in-naħla tiegħek. Żgur, fil-ġenetika. Fil-ġenetika. Qed jikkompeti mhux għaxmar u ġabar lek. Ħajmlek id-drone u mbagħad jitgħamel. Eżattament, u inti qed titlef dik it-trejt li kienet ilha ġifieri fuq miljuni ta' snin. Malta iżolata minħabba l-bridging li waqaf bejn Sqallija u l-Afrika alla ġiet iżolata. U f'dak iż-żmien naħla Maltija adattat u istiltet il-barra mill-kumplament. U fl-istudju li saru l-Università kien ilhom għax kienu saru xi studji minn barra nienu anke Arnold Gregg hemm paper bejn 4 qiegħda fuqhom illi l-ewwel darba li ġiet identifikata u ġiet imsemmija għal bniedem
riċerkatur fuq in-naħal minn Ġermaniż, Ratner, għalhekk Rutneri, in-naħla Maltija, u instabu li minn-studju minn għalija tal-vini fuq il-ġwina, jistgħu sabu li hemm differenza li hija unika tagħna, minn hemm waslu li dina hija naħla unika mad-dinja, l endemika għal Malta, adattata għal kundizzjonijiet Maltin, jiġri tal-ambjent kif tal-ambjent fi żmien fis-sens ta' mal-tempo li jaħat. U sirna naħma tal nipparagonawhom pereżempju fix-xita ma joħroġ xejn ebda naħal. Imma fir-riħ tagħna toħroġ. Iżari, u sekk para naħla. Għandha ċerta stamen għalija, għal-riħ taf tikkontrollaħ u timxi biex ma jaħkimix u tmur u ġib. Waqt li ieħor ma joħroġ. Allura introjt mhux qed ikun hemm. Din oħra vantaġġ li qegħdin naraw. In-natura in-natura ma' żmien ġibet dik li eżattament. Issa aħna tħanna l-orrief aħna kemm in-natura. Imbabsu kollox. Ġibna n-naħla ta' barra ħadd ieħor. Li kienet tajba hemmhekk. Tajba hemmhekk. U ġibnija hawnhekk u fixkilna in-natura x-xogħol tan-natura li għamlet. Tul dak il-miljuni ta' snin ħarbatni jew qed il-ħarb. L-istess ħaġa tidħol f'kollu danka fis-siġar, nimportaw is-siġar flok naqbdu nagħmlu aħna kollha nurseries u jagħmluhom u siġra tagħmilha faċilment. Ma tiġi jara kbir, li nġibu ta' barra lest kbir u għali. Dik il-mentalità koloniali ta' barra. Ġibna s-sousa, ridna l-bajtra. U dajja minn kisru l-Awstralja ma d-daħħal xejn, laqqas flotta ma d-daħħal. Għax gżira, dawn għandhom l-erf. U ma konxi mela? Konxi. Mill-ispess ta' ħaddieħor? Li għandek gżira inti, u dik gżira ndara bil-baħar, u l-virusi, u l-imbagħad mhux se jitlu lek. Appuntu, jekk ma ddaħħalhomx il-bniedem hekk. Imma issa, ejja nitkellmu ta' ħaġa oħra fuq l-asel, kemm importanti li nixtru l-asel tal-lokal. U għal xiex tixtri l-asel fuq il-lokal, ħafna nies ma jafux. Illi l-asel tal-lokal, in-naħla, ma tixber mill-pollen tal-lokal, huwa tajjeb għall-allerġija. Eżattament, nkunu. Għax għandna nmorru nixtru mis-supermarket, u din ħanaslu għal fejn għandna bżonn l-asel ta' Malta. ħafna minnu ma jkun għasel assolutament xejn. Għajdibittu rostri u xifri xkun daqsek impossibli. Imma kemmu jgħal, anka kikun tajjeb ta' barra jkun 100% pur, imma m'għandekx il-karatteristiċi li għandek ta' Malta, l-fjura, l-ġor u l-kwalità. Mela ħan semmu semmejt allerġija, semmu l-hay fever. Mela hay fever inti għandek ġizmin ma' April, Mejju nimmaġina. U fl-arja għandek sudden surge ta' pollen. Allura minn ikun allerġiku miskin ma' b'nifsi qed joħda daqsxejn pollen u tiskatta dil-imbirka allerġija. L-asel tal-lokal, mela meta naħal fil-fatt mill-hemm qed isir studju mill-hemm jista' jiġi identifikat. Jiena l-asel tiegħi fuq label ikollu kod u mill-kod inkun nista' ngħid mill-li ma jipjeri ġej. Meta naħla jitmur u tiġbor il-nektar miegħu qed tiġbor ukoll il-pollen. Issa fuq il-label jiena jkolli kod u mill-kod inkun naf mill-li ma erja mill-li ma jipjeri ġibtu. L-Università għamlu studju wkoll u sabu, pereżempju, l-asel u l-pollen li jkollu. Mela jekk jiena l-label jgħix rajt l-asel ta' barra. U ġaħat waħħallu l-label li huwa asel ta' Malta. Apparti li with fine prints suppost kiteb li ta' barra from Johannes, immejja ngħidu n-njora għadik. Jekk jiġi testid da l-Università, janalizzaw x'polin hemm fih. Jekk il-polin huwa ta' xi xtieli illi hawn Malta ma jeżistux, mela assolutament tista' ġib provi kejn trid minn fejn ġibtu li dak mhuwiex ħasel miġbur minn naħal hawn Malta mistudju tal-polin. Jiġifieri fl-asel, l-asel tajjeb, l-asel meħud mill-kaxxa tan-naħal u sempliċiment bil-metodu kif nużaw ħana u Malta, ma nużawx sofistikati, ġifieri niġbruh, nadduh minn passator biex ikun hemm frakta xemma xi siq ta' naħla. Cold press? Tibqa' hemm eżattament. Jinżel inħalluh ngħidu jimmatura ftit dawk it-3 jiem biex jerġa' xi frak li għadda mis-sif
jitla fil-wiċċ u inti tiġbor laqsel. Assolutament bli fih, ma neħħejtlu assolutament xejn. La filter. Sa joqtlok jiskoleb xi siqa ta' naħalla assolutament xejn. Le titla fil-wiċċ dik dak hija tkun kera fil-lajna. Kera fil-lajn, darba kien hemm xemma ħallija dik id-daqsxejn xemma taqlek dik qed turina li jopux. Inkun onest miegħek. Jiena nixtrieħ ngħidu tini x-xieda sħiħa. Eżatt. U nħallija kif inhi, naqsama u nħallija u nikola bix-xama b'kollox. Għax ix-xama tan-naħla tgħid kien fija propertajiet tajbin. Anka s-saħħa, ix-xama. Ix-xama. Għaw Malta m'għandniex dik il-kultura. Barra ju għandhom li jixtru komani, għaw Malta m'għandix dik il-kultura. Verġi li jixtru letteralment. Anzi, hemm l-equipment, le, hemm equipment apposta tpoġġija t-tilar ikun maqsum f'compartments, lesta bil-kartuna b'kollox. Jagħmel ix-xeġġo fih, jalqu mbagħad inti taqla l-kartuna biex qed tippakkja fis-selofejn u tbiħħa daqshekk. Jadġobni iktar għax inti qiegħed l-għasel jisu jiġi pakkjat minna ħalla nifisha. Żgur, eżattament. Il-proċess uman vera minimu, kemm ġbart intu poġġejt. Issa ħaġa interessanti forsi tgħidli inti n-naħla żomm it-temperatura fil-kaxxa ta' xi 40 degrees. Le, żomm madwar 33 degrees. 30 degrees. Fil-fatt dik tispjega. Ħan nkomplu daqsxejn fuq il-polin jekk fakkarna ħan nkomplu fuq di. Allura meta inti ġbart l-għasel bil-polin ġo fih. U l-bniedem jibda jieħu dali bati mill-allerġija. Jibda jieħu daqsxejn għasel tgħid kuċċarina kuljum jibda minn frar. Kuċċarina kuljum. Meta il-ġisem qed ikollu dik id-daqsxejn doża ta' polin regolari. U meta ġi dik is-sudden surge, dik l-ammont kbir ta' pollen fl-arja, il-ġisem tal-bniedem li qed ibati bl-allerġija. Mhux se jħu dak ix-xokk. Għax ftit qed ikun imdorri għal pollen, għalhekk importanti l-għasel ta' Malta, għax il-pollen li qed jieħu huwa l-pollen li se jsib fl-arja. Mentre jekk jasab għasel Taljan, għasel barrani, il-pollen li qed jidġir għal-ġisem tiegħu mhuwiex l-istess pollen li se jsib fl-arja meta jiġi fl-aqwa tiegħu, allura jisi jkun bla effett. Fejn x'qasam l-allerġiji. U hawnhekk huwa l-punt illi n-nies irdu jifhmu kemm importanti għas-saħħa l-għasel ta' Malta u l-importanti li dal-għasel ma nitilfuħx u niġġieldu għalih kemm jista' jkun bil-qilla. Sigur. Issa. Importanti semmi l-kas, mela darba kont qed nitkellem hekk fuq dan nas. Provi diretti jiena l-ignoranza tiegħi. Ma nafx li hemm li l-għasel huwa tajjeb għas-saħħa. Ħadda kelli dil-marda u fiqt, m'għandniex. Imma għandna ħafna indirect proofs. Mela kien hemm nsemmi dan unkomplu. Kien hemm mara li tkellha t-tifel żgħir u beda jmur l-iskola l-ewwel dawn qalt li minn Ottubru sa Diċembru it-tabib se joqgħod id-dar. Għax il-ħin kollu marid dal-imbirek tifel u ġejju sejjer it-tabib insejħulu. Ġiet is-serata wara. Għal ġie Diċembru, għal klikkja. U għed t-raġel kif għas ġibni ma ġibni darba it-tabib. U ta' nies intelligenti prova jaraw x'seta kienet il-kawża li t-tifel ma maraċ. Imbagħad skoprew biex iġarruh jiekol ikel healthy mal-breakfast ridejtu his-cereals da ma ridux dal-imbirek tifel. U bdaw jagħmlu kuċċarina għasel ma dana s-cereal hekk. U beda jtomu tajjeb u beda jieħdu. Għalt li l-ħasel li konna qegħdin tuħ regolarment ftit dak żamm bħal speċi il-mart il-bot. Ma nistax tiġi ngħidu li hemm mhux hekk, li jista' jkun li mhux hekk imma hemm ħafna u bħal din hemm ħafna. U side effects jidher li m'għandu xejn assolutament xejn. Ma nafx hekk hux minnu bati bit-sokkor hekk hux tep għalih l-għasel. Darba kont kien hemm xi ħadd ma naħsebx kont ngħidilhom ma minix tabib. Nistax nerfgħu responsabilta anke dan li sa ngħid issa jiena u within brackets sewwa l-esperjenza tiegħi. Kont ngħidilhom jekk bit-sokkor maħjar saqsi spiżjar u xtajjeb għaliku. U bat kien hemm nutritionist. Interessanti di saqsu għal Donatello Pesani
U dak huwa spiżjar Alright. ħafna fuq dal-affarijiet Proset, nistaqsu ilu proset. ngħidlu Wara biex jagħmel programm propri fuq l-għasel u t-sokku nikkonfermaw. Tikkonfermajh. Ejja minnaħa ta' din nutritionist mediku. għalt li tgħidilhom xek ta' għalt li daqsxejn għalt li bossa ma jsaġġarux ta' għalt li daqsxejn għasel kuljum ftit għalt li jistgħu jid-diabetiċi jistgħu għalt li għaliex dak huma reducing sugars. Ma għandux xaqsam ma' s-sukros li għamlu fit-te. Daka kompless u l-ġisem ikiddu. Għalt li dana ma jkiddux. Tantu veru anka l-atleti jieħdu daqsxejn għasel mal-ewwel iħossu l-enerġija ġiet fihom. Għax mal-ewwel jassorbih il-ġisem mhux ħadd irid ikissru biex minn complex sugar iġiba simple molecule ġifieri u jassorbija malar il-ġisem. Infatti jużaw anke antibakterja, le? Dik importanti. Il-kafallieri jużaw kienu antibakterja fuq il-feriti. Da żmien illum għandna dokumentat fejn l-antibiotics feriti ta' gwerra per Ta' gwerra, żgur. daħallek bniedem hawn b'tiċċril ta' daqsix. U fejn l-antibiotics mhumiex jaħdmu qed jagħmluhom bandages. Ekku. Blasel. Dawwilhom u ripetut kuljum ibidluha. U nstab li qed itfejjaq dal-feriti tant kefrin u pesmi li kieku kien jitlef per eżempju l-ġilejja. Ekku. U anke l-propolis, minn ngħidu l-propolis ġej anke minn naħla u ngħidu l-istokk. Ġek ngħidu l-istokk li tagħmel in-naħa biex kaħħal. Iddejjaqna lilna. Biex tiftaħ. Anka l-ħajftul kollha propolis idellek għax FM fit-temperatura tal-ħajf 33 degrees jiġi sticky. Let's go. Aħna ngħidu oħra, għaliex l-għasel jaqgħad. Koħana saqsir, koħana morru fuq 33 degrees. Mawx għalik. L-għasel pur, bil-fors irrit jaqat, jekk ma jaqatx, jew huwa minn razza waħda ta' fjur ta' xi akaċja mill-Awstralja li tagħmlu fructose biss. All right. Għax in-nektar huwa magħmul minn fructose u glucose, taħlita ta' bejnietom. Il-glucose jaqat. Allora meta mar fuq il-fjur, da ma ċejt fructose, u ġabu, u għamlu għasel. Meta bil-konċentrazzjoni jevapora u ġabu 4 sugars, ġifri, daw reducing sugars, ma għan ilma, dik il-konċentrazzjoni, da jisna edin nejdu, f'marfa ilma, ipprova ħol, mela poġġija marfa ilma ġomag, għabat 4 maref zokkor, poġġijom ġofi u prova ħollom. Ma jirne, jekk talliħ, ma jirne xilekx. Għax il-konċentrazzjoni ma six, ma l-issanti għandek għasel. Li huwa hekk erbaħ l-ewiet ma waħda ilma. U dik il-konċentrazzjoni, anke jekk tħallija weħda, tibda jaqadlek. Ma jaqax għax qiegħed fit-temperatura 33 degrees fil-ħajf. Kif aħna ħriġnieħ mill-ħajf, il-temperatura anka tkun 25 degrees xert li jisi inti. Sewa biex tkessaħ iżjed. Mela tajtu żmien, dik il-konċentrazzjoni kbira ta' 4 sugars to 1 water. Il-kesħa li qed ittieħ. Da, sajaqat. Ġifieri meta għadu l-istess kif kien jekk ma jdejqekx ħudu maqut, u jisek qed jieħu l-għasel maħrur. Darba provajt insib. Banju Marija. Eżatt, darba provajt insib, jien biex ma ħobx nsaħnu nkesħu, provajt insib xi ħaġa xi kaxxi. Iżommu 33 degrees. Tħallihom ġa fih, ma sibx. Qatt ma sib nixtri minn barra, forsi nsib xi kaxxi jkunu iżommu t-temperatura biex iżomm l-istess naf xi ħadd. Mbagħad nkun nista' ngħidlek. Għandu xi ħaġa? Illi għandu xi ħaġa hekk. Iva, għandu xi ħaġa hekk illi iżommu at constant temperature daw it-30 degrees, nimmaġan għandu heater u termostat fieħda, u las allora baqalek fil-kondizzjonijiet tal-ħajja. Imma mbagħad meta sa tieħdu d-dar, ma żax l-apparat. Le, mhux hekk. Għawmina li kien rridu. Jiena kieku ma kunx għalja. Ma jieku preferi. Rajt jiena u Malta. Issa, ġifieri hawnhekk qed nispjegaw. Dal-għasel ta' Malta kemm importanti. Issa, tkellimna anke fuq il-propolis, forsi bdejna f'ngħidu fuq il-propolis, li huwa dat-tikħil li huwa verament tajjeb għas-saħħa. Immens, għall-immune system immens. L-oriġini tiegħu taf x'inhu l-propolis, mela siġra qiegħda tikber u għandha il-bad tagħha. Tender, tenera u da kollu.
dik hija jekel għal qabda bakterja u qabda fungi. Allura ix-xitla stess ara l-ħolqien kemm hu preċiż. Tagħmilha coating dan, ta' jissu ċertu raża illi għandha dawn l-antibacterial properties kollha biex il-bakterja u dawk hekk tiġi fuqha mlila ma allura jtħalla ċans tikber dil-bad tiddependi s-siġra futura minnha. In-naħal jiġbor dak biex kif qed tgħid inti jagħlaq u jagħlaq hemm jekk għandu xi toqbala u dieħel il-kurrent jagħlaq. Imma issa nafu jekk qed niġbruha daw, niġbruha u nipproċessawha nħalluha l-propolis. Issa l-antibacterial properties li kienu jissalvagwardjaw ix-xitla, issa qed jissalvagwardja. Jien tissalvagwardja x-xieda. Il-kolonja kollha. Għax nafu li l-ambjent tan-naħla huwa tant huwa sterili li huwa iktar sterili minn kull laboratorju jista' jeżisti. Iktar sterile ma jekudux għalihom minn operating theater fl-isptar. 100%. Ek għallu għili? Ekku. Il-naħla hija nadifa immensament tal-aġeb. Jien ħobbixin qoddim il-kaxxek, biss ġuna għadna rom diħlin u nirrekordjom bil-pollen diħlin. Għat ma sibx hemm baħrija kbira tidħol ġewwa. Kelli xi waħda dan huwa. U jiksuha propolis u xema biex anka ma tiddekomponix u tħaħ mill-uħsar hemmhekk, ġifieri ġiet isa mummified hemmhekk stess. Zaġili sibċi waħda. Ma nsibu. Mela, issa spjegani daqsxejn fuq l-laser, fuq il-propolis kemm importanti li jkollna il-naħla Maltija. Il-naħla Maltija dik li għandna endemika. Issa għandna problema enormi però. U din l-iktar problema illi fil-fema tiegħi ħadd tażżera naħseb in-naħla Maltija. Ejwa. U ħanidilfu n-naħla Maltija forsi jored nistgħu nibdew illi nġibu n-naħla minn barra, imma wans li nkunu tlifna n-naħla Maltija ma ġibix lura. Mela hawnhekk għandna illi jiena nappellaw l-awtoritajiet qed nagħmlu dal-programm biex jissalvagwardjaw lin-naħla endemika. Din tiswa isem Malta. Din tiswa iktar bil-bandiera. Naħla Maltija. Għaxa dawla il-miljoni ta' snin. Eżattament, miljoni ta' snin biex tinħadem din-naħla Maltija biex għandna n-naħla Maltija tal-lum. Isem Malta qiegħed fil-periklu. Sekku. Eżatt, dini l-istorja. Issa, il-bar ta' Zunzan. Tajjeb, dal-bar ta' Zunzan illi qed jaqret letteralment daw l-koloni. Jaqredhom jew. Mela, inti ġibt gazzetta miegħek? Iva. Tajjeb, forsi norwilhom, forsi torija. Dina kienet dal-vera taw. Fuq Times of Malta. Times of Malta ta' 3-18 ta' Ottubru. Ta' sena l-oħra. Naturalment, 2022. Importanti. Fejn dina hawnhekk qiegħed juru r-riċerka qiegħed tgħid li 70% fit-22 inqatlu miż-Zunzan. Mela issa wasanna dis-sena wasanna għas-sena naħseb jiena illi ħanispiċċaw nżarmaw ħafna nies. Żguru. Jiena Mario Sant mill-Galgur, da kellimt miegħu milix ħafna, kellu xi 120 kaxxa u minn 120 kaxxa da spiċċa f'xi 20, ġivida tilef xi 90%. Ħanejlek, jiena kelli apiary 26 kaxxa. Uħut minnhom kien hemm 80,000 naħla għax kienu bis-supers kollha 4 kaxxi fuq xulxin. Aqqas kaxxa waħda jew naħla waħda ma ħallili. Minn 26 kaxxa. Issa da mhux 90%, 100% meqrudin. U da fejn kien il-post? Dan kien qalb-l-abitat ħal-Balzan. Ħal-Balzan, mela hawnhekk biex mela qalb-l-abitat da letteralment ħajżarmak. Iva. Issa, jiena dis-sena l-ewwel darba rajtu ġara li dassiġġiewi. Qatt ma rajtu jien da. Ġifieri dis-sena da bida jespandi issa anki fil-kampanja l-bot mill-bini da. L-ewwel ħsara li jiena smajt biha kien xi 10 snin ilu min-naħa tal-Kottonera. Kien hemm wieħed għalli ħażabbar għalli ma nistgħux insibu tarf. Għatlu biex, għalli b'Zunzan. Kont naf li jeżisti dal-imbirek Zunzan. U mbagħad xi sentejn wara wieħed tax biex innaħalli kellu kollu qatilulu.
Alla, jisu radial beda mill-Inner area, mbagħad tara stin ta' wara stin ta' wara stin. Da radial ħireġ il-barra, allura tiġi weħda, tgħid da ġi importat. U dik l-idea kont iżżomm jien. Imbagħad xi ħadd għalli dak endemet, lu kif jista' jkun anke l-mod kif beda jagħmel ħsara beda min-naħa tal-port u ħireġ il-barra covering new grounds. Imbagħad urini specimen fil-Natural History Museum rajt ir-ritratti tagħhom taż-żunżar tal-bal u hu eżatt. Ġifieri dan ilu Malta, però bid-differenza, hawnhekk rridu nagħmlu differenza u din hija li jridu jistudjaw għaliex peress li giber il-bini u jikspandi mal-bini. Eżattament. Għax hu jgħix mal-bniedem. Eżattament. U għandna milli jidher daf cavities fil-bini. U probabbilment il-fatt li ħafna mill-bini mhux bħal Franka dak iż-żmien solidu ġebla dan għandu l-vojt. Allura jsib krek. Jidħol f'dak il-vojt u fil-vojt ta' żewġ briksiet jagħmel xieda dan jagħmilha. Allura ġifieri il-bniedem stess qed jgħinu bid-dabe biex ikompli jiflorixxi, biex joqtol il-ġejt li qed jikkwista il-bniedem min-naħla, allura qed nagħmlu xi ħaġa tajba. Insomma. Jiena ma insomma. Biex minn-banda qed tisfin. Ma tantx tajba qed nibnu u nwassaw il-bini u ngabru naturalment dejjem niftħu anke l-estetika u postijiet aqqas toħlom tmur lem. Għax timmaġina. Eżatt. Tgħid kultant da kif għandna tfal aħna biex jaraw daqsxejn kampa jridu jirkbu l-karozza. Ekku. Qabel aħna kemm taqsam it-triq u tmur tilab fl-affaleliju. Imma din hija il-regress tal-progress. Mela x'inhu. Jieb u qegħdin naraw it-telf anki ta' dawn l-insetti endemiċi wkoll. Issa, tgħidli x'nisa jgħidu ma dax tista' tagħmel, x'inhi tagħmel l-awtorità fil-verità, x'inhi tagħmel l-awtorità? Għax jiena da għalli nċemplulhom, għalli ħadd ma jagħti każ u jkollox jeqpa' għaddej mar-riħ. Kien hemm nies li qaluli illi biex inti tneħħi tara bal jew xieda tiċċempel bejta. Trid inti tċempel u tħallas biex ineħħu wielek. Mela għandna problema din għalija nazzjonali fuq l-ogħla livell. Eżatt, veru. Di fuq l-ogħla livell assolut. Din letteralment din każ ta' di gwerra letteralment ħanidil fuq gwerra ma insett naħla endemika Maltija li ilha għal dal-miljuni ta' snin fuq din l-art li għandna isem Malta Ġenejt imsemmija għall-las. L-awtoritajiet fil-fema tiegħi jistgħid li inti ma qed tagħmel assolutament xejn. Issa forsi sejjer żball, forsi xejn ħażina, imma inti x'in taħseb. Jiena bħala issa nitkellem bħala beekeeper. Jien m'iniex mitħla ta' il-mekkaniżmu li opera d-dipartiment bl-esperti li għandu, sewwejk l-esperti mhux imorru x'indifil ħajaraw bajnhom dik ma nafx fiha. Għan nitkellmu mill-esperjenza prattika tiegħi u tal-beekeepers, xienet wieħed mill-beekeepers li hemm. A coordinated effort minn xi entità sal-lum ma rajniex. Dik tikkontrasta immens. Tgħidli allura mill-varroa jekk erditilkom 3/4 75% tal-varra u rkuprajtu da kif 70% f'sena u għada ħadd iżdied. Dak iż-żmien id-dipartiment issa daħlet fin-92. Dak iż-żmien id-dipartiment biex ngħidu tagħtu rasu. Mhux għan-naħla, għax in-naħla għal-pollination illi il-bidja sa tmur lura passit ta' ġigant lura. U dak il-ġen li kellu d-dipartiment u niftakar inħolqot jew kienet teżisti entità apposta l-apikultura u għamlu minn kollox għax ġew fuq il-post ma lejpjeri aħna fil-qed naraw in-naħal fil-naħal miet. In-naħal m'hemmx naħal fil-kaxxa. In-naħal jonqos u qed imux qed jixbu u ma nafu b'xejn x'qed jiġri għas il-kawża tagħha. Imbagħad meta ġiet identifikat il-varra qed ngħidlek fi żmien sena imma x'kien hemm konserti tefert mill-awtorità. Meta ġew għallulna x'għandna nagħmlu. Ġabunna minn barra strippi mediċina biex u tawinna b'xejn għall-ewwel sett. U ġew ipuġġewilna u jgħidulna kif. Għamlulna lectures
kif narfu u ma narfux u titgħallem tħaddem daw. Tawna frieħ minn barra ġob issa kirnexxew jew ma rnexxewx ħaġa oħra biex jirreplacejaw pereżempju fejna għal 10 lift taw wieħed. Imma mhux intlaħaq l-iskop ma ntlaħaqx biex hemm, imma kien jidher li hemm effort u ngħidlek fi żmien sentejn irkuprajna għax il-varra ġiet ikkontrollata, rġajna bdejna nżidu. Dan għandna ngħidu ma' 10 snin inna konxi minna din, qed ngħidu qed tikber u qiegħda tikber u qiegħda tikber. Issa ġiet out of control, għax issa ġiet mhux biss qed jaqredilna n-naħal, mela ħajaffettwa l-bieda xi kelmu issa jkollna. Ħajaffettwa t-turiżmu. Il-bal ta' Żużan x'għandu x'jaqsam mat-turiżmu. Sempliċi ħafna. Għax inti għandek ristorant u għandek inti daqsxejn terrazzinek għall-aper bit-tinda bil-frisku. Fatti di rajta jien is-sit. Sajf, u sa jiġi turist jgħidlek plat laħam, plat ħut, niklu mal-familja u fit-terrazzin ngawdu l-veduta u da kollu. Mal-plat ħut li qed tiekol ġej iż-Żunżan jiekol miegħek. Ekku, rajta s-sijin di. U waqt kont qed titkellem hekk kien wieħed waqafni għalli isma' li taf li sewwa. Qed tgħid, għalli kont qed nagħmel barbecue jien, għalli bil-gazzetta fidi, intajjar dal-imbielek Żunżan, għalli qed attent li ma noqgħodx ma jiġix fuq xi ħadd mitfal u jolqothom, għalli ma ħallix tgawdi daqsxejn. Rajta s-sirien ġallukan dal-gżira konna qed indoqqu jiena wara qed indoqqu fuq fit-terrazzin fis-sajf jiġi bal kien bufja li kellu jiġi jiekol u l-turisti dgerxun għaxan tibza minnu tal-ħana. Għannimal b'saħħtu ta' Żgur li b'saħħtu. Taf kemm għanejlek gara. Issa l-oħra f'sija 120 wieħed qatilthom. Binjama bil-paletta jisni l-braħ. Inti ħdaqqa bil-paletta. Da assurdut mal-art. Jekk ma taf ġux b'saqajk wara l-tajtu daqqa, jiġi kieku kien Ġurdin u kol qtiltu b'daqqa bħal dik, jerġaj u wara xarmutu ma ssibux hemm ta' itir. B'saħħtu. Għandu korozza tiegħu. Ajju għandu l-exoskeleton b'saħħtu immens. U jagħmel kemm ġid, dak kollox ħażin. Għax hu jiekol l-arba u l-insetti l-oħra, ġifieri ma jkunx hemm. Għalba jiekol in-naħal li jippreferihom. Jiekol insetti jagħmlu. Dak kollox ħażin. Michael, ġifiri għanna għedin nejdu għonna ġan specifika biex l-autoritajiet li jifittxu kemm jista' jkun jamlu xaħġa ta' malajr. Issa, jina kiena ħafna appelli, fis-sens minni stess, qed ħallu l-ikel barra per eżempju tal-tates jalfu, jina m'għandi xejn kontra daw il-feeders, assolutament, anzi. Però għalmenu l-ikel li jagħmlu jiġbruh. Wara, ma jħallu xem. Jgħu kalla jħallu l-ikel li jibes nejdulu. U dakka ma jmissux mill-li, derek ma jixxallabx. Eżatt. Dik ma jixxallab biex jetaja u binni, daċan batiġi jartab. U tajja cat food għall-ikel, xin anka għandi ċertu annimali għaw jikluħ, iskanta, kullu xie. Ma insomma, pero da ma ħallux ikel hemmhekk, speċjalment anka l-organik per eżempju. L-organik barra jagħmel għalih. Pero forsi l-autoritajiet issa jistaw, mux jistaw, jina nappella li għamlu, anki hotline, għanajdu l-wek, tajjeb fejn min-nies li jaraw iż-Żunżan jidentifikawh, jgħidu fejqiet, jekk in-nies jaraw bejta jiktbu fejqieda, u mbagħad l-autoritajiet imorru u joqtluha b'xejn. B'xejn, li tkun issa effert mill-gvern, joħroġ il-flus, issa ma nistgħux noqogħdu ngħidu għaddi tilfu xi ħaġa li hija Maltija, dina hija Maltija. Aħna x'jagħmlu x'għamel id-dipartiment? Hija l-policy tiegħu. Aħna kull ma nistgħu ngħidu nisma' identifika ċerta ruħek li għandna problema. Għax jekk minn tista' tkun konxu mill-problema. Da f'sena waħda. Sena. Issa mill-li sa jifdar kemm sa jerġa' joqtol għax daqdejjem on the increase. Sewa, minn l-ewwel tidentifika l-problema. Għandu nies esperti, għandu ġifieri hawn nies professuri fuq anke l-insetti u dan ġifieri jistgħu jagħtu pariri ġenwini u seri. Kien hemm esperjenza ġdid mal-Mediterran kollu.
jaraw ġifieri ġara u xi proċeduri ħadu forsi jirnexxilhom jikkontrollaw barra hawn Malti iktar faċli għax post żgħir. Għandna l-vantaġġ li huwa set kbir u l-AI illum l-AI tista' tgħinna ħafna għax f'dil ħaġa għax nistgħu qabdu la ċippa magħha u flaxija dit mur torqod nkunu nafu qegħdin. Imbagħad jiġu identifikat il-postijiet bil-GPS illum ma tikċiflu s-saġerati dawn u letteralment tista' dikhom. Kien hawn entità illi identifikat x'għandu jsir. U pubblikati, issa ma jekk għaddewx lid-dipartiment jiena ma naf ġara. Imma kien hemm pereżempju di waħda li jkun hemm hotline illi n-nies jidentifikaw fejn u jċemplu fejn qiegħed u għandu jkun anke xi inċentiv kien propost xi inċentiv għal monetarju għal nies li jidentifikaw fejn qegħdin u veru jkunu. Proset, ħalsu għal biex eżattament. Naturalment mbagħad ħajkollu grupp ta' nies li wara jmorru u jeqirdu. Iva, hemm ġifieri interess ta' x'jista' jsir. U d-dipartiment, f'kuntatti ma' dipartiment gvernijiet oħra pajjiżi oħrajn ma' dipartimenti tal-agrikoltura cross opinjonijiet jaqsmuhom ċertament illi jissir. Ġifieri dawn huma ovvjament jafu u naħseb jiena tekniċi għaw diversi biex jotluh jew biex naqsuh, dan mhux impossibbli bħal mett inti dan huwa endemiku wkoll. Ġviri illu maħafna Malta, mux l-iskop tagħna nerduh, almenu ikkontrolla li ma jagħmilx din ħsar ma kien 40 sena. Dan l-qert in-naħal dal-asfur jgħidu l-qert in-naħal għax jagħmel assolutament ħsara, baqas 1% li jagħmel da. Jiena kelli. Appuntu jiena għandi jgħid darba kien hemm xi ħadd għalli kif għandek in-naħal hemm. Għalli hemm qattatat xi 300 qert in-naħal residenti hemm. Veru jkoll in-naħal min jgħid jkoll mal-500 kuljum kullu wieħed. Ma jħalleh jikber. Imma qatt ħanejtek jekk kelli 20 fer naħal kaxxa naħal f'dal post ma morx tgħid spiċċaw li tlieta ġew bla popolazzjoni qed jkollhom l-ebda da mhux talli joqtolhom talli wara għax huma joqtlux totalment. Sakru. Eżattament, il-bal ta' Zunzan jiġi biex jieħu n-naħal. In-naħal joqgħod assa mal-fetħa, jiddefendi il-kolonja. Kull Zunzan li ġej jitil biex jipprova jaqbad naħla bħalqu dawna jollu saqjhom ta' qudiemek biex igerxuh, imma dejjem irnexxielu jaqbad. Mela n-naħal qiegħed under stress. Mhux joħroġ jira. Mela li kelli għandu ġewwa l-istors qed joqsulu. Il-żżar, jekk qed joqsulu l-istors, ma jistax ikompli jbit. Ma tbix, il-reġina ma tbix. Żgur, meta ma jkollix stors. Jista' tiġi fis-sajf. Eżattament, imbagħad tiġi fi-stat fejn tant spiċċat illi jibda jidħollu ġewwa il-popolazzjoni, mbagħad jaqbad jiddeċiedi in-naħal dik il-naħal li jkun fadal jitlaq. Ma jkunx kontent jidħol u l-larva li għatem rajtu bajnejja stess joħol bajda tkun, bajda krimi, jaqbada u jtirbija. Iż-Zunzan rajtu ħireġ minn ġeb mela kaxxa ma fiex naħal. Imma ħalla l-brud kollha hemmhekk naħal żgħar qed jifforma bħala larva għadu hemmhekk qed jiekol lilhom joħodhom u joħodhom biex jitma' liż-żgħar bija għax huma rich protein. U għalhekk jagħmel għal cat food u għall-ikel organiku għal proteina biex jgħallef iż-żgħar li għandu. Michael, naħseb minna appelli illum, ħanarġaw nagħmlu appelli jekk l-awtorità ma tismaħniex. Ħanarġa' nistiednek. Naħseb illi goodwill li kun hemm għax ħadd ma qed jieħu gost jara ħsara li ssir. Jiena naħseb l-awtorità saftitilu ħnejdu għax sabdejna nisimgħu qed isir xi ċali. Ma kienux konxi tas-serjetà ta' din il-problema. Michael, ħanwedek illi ħanibatu anka emails il-Ministeri bħala PM News, bħala media, u ħannaddi l-xaħat anki biex jisiru mistoqsijiet parlamentari biex naraw dawn l-affarijiet jekk mhumiex qed isiru u jekk mhumiex qegħdin jaħdmu biex naqsuh.
parliamentary questions kien hemm. Saret? Fuq iż-żun Zambar kien hemm iva. Da sena l-oħra? Riċenti. Naħmaġa s-sena li naraw xem, ma naraw ġil rispost. Anka xi snin qabel kien hemm. Imma aħna bħala beekeepers għalmenu issa smajna li se jkun hemm. Għallu f'livell parlamentari din problema ħalli naħdmu fuqha minn kullat. Li se jkun hemm xi għajnuna, imma għadna. Aħna mhux għajnuna ta' flus. Aħna għajnuna li naqsuh. Eskura. Il-flus nambuha, mill-flus ma ġibx in-naħla l-ura. Eżattament. Għaddi mhux kwestjoni issa li ġib l-naħla tal-tas għalija biex naġġa nirrepopola il-kaxxi tiegħi. Għadika, imma naħla tagħna. Din li qofol. Jekk dawna sa jingħataw għajnuna biex tixtrina sess, tagħmelna sess. Imma mbagħad iridu nkunu il-jur li sa tiġbed biex tħajru jidħol fin-nassa u jinqabad. Irrid tkun speċifika li taqbad il-dan l-imbierek żunżan li għandna u Malta. Għaxina, dejjem tisma' tkun titkellem u sa tieħu kollox jista' jkun ma jkunx korrett dan li smajt. Imma xi ħaġa klikja f'moħħu dal-bniedem, għalli Mike għalli għandi dana il-nassa apposta żunżan. Għalli ma daħħax fija. Ma daħħax fija. Baqa injora totalment, isa miexem. Su intelligenti u għol. Issa jista' jkun li qed ħajru jidħol. Mijiex s-sustanzali, per eżempju hija Leishan Hornet, mijiex għall-Oriental Hornet, mela dak l-ispejjeż li nfat kienu kollha dawn di drainax, ir-riżultat li inti minn għalik inol good faith għamilt biex jakkwista, ma kwistajthomx. Però kif qegħdin ngħidu, jekk l-awtorità tkun konxja mis-serjetà, għaw tarif ta' xandu jisir għax s-semmew. Dawn esperti u għanna nis intelligenti fil-pajis. U għanka bħala beekeepers għaw nis. U beekeepers tal-affarijiet tagħhom jista' jgħinu. Dan għal tkun xaġa waħda ngħinu kulħadd jgħin biex neqrduha biex nikkontrollawha biex neqrduha. Nexxielna fin-United u United nikkontraw il-Marok kienet tremenda dik. Jien nexxielna wkoll data. Jinek nimmaġina il-goodwill. Eżattament, da xejn goodwill. U wieħed irrid ikun konxju, l-awtorità li konxja li veru għandna problema, aħna persważi. Il-beekeepers, ta' tara qed tgħid da Mario Sant miskinu kellu dak in-naħar kollu meqrut il-bekitik ta' żgur 120 kaxxa. Għax aħna nsiru nħobbu għan-naħar qed ngħidlek irid tmur. Appartija għax ħaġa minnu da ġifieri u jaħdem u jaħdem rilevanti ma il-sija għax anke għal-delizzju tiegħek ħelti għalik eżammok ħelti għax okkupatu da kollu. Imma tara qed imutlek quddiem isek għandek pett. Qed imur u ma tista' tagħmel xejn. Għajdina, din naħseb anka naħseb hawnhekk jien naħseb il-Kommissarju tal-Annimali, naħseb tidħol fija din ukoll l-ewwel nett mhux dik li fuq tagħtes biss huma pett. Sikur. Tajb ma semmejt inti u issa tallajt li ħsieb illi mhux biss dawn huma pett, dawn in-naħal huma wkoll pett. Apparti minn hekk, naħseb din għandha tagħmel ukoll pressjoni fuq il-Gvern biex insibu il-Kommissar tal-Annimali biex issib ukoll xi tip ta' Jara, jekk ukun hemm sforz ġenwin. Żgur li tintrebaħ il-gwerra kontri jew da jittrażżan, ja? Ekku. Mela, Mike, nirringrazzjak li ġejt fil-programm. U kien interessanti ħafna għax ħadd ġib nisimek u anke kelli forsi idea tien għamilthom li kif suppost ħajdu hekk għax ikollok tfimt. U ma tafx l-esperjenzi tal-esperjenza wiesa fuq 50 sena ġifieri. Jiena naqra minn hawn naqra minn hemm. Però ħadd gost ħafna anki bl-arfil li għandek u mhux ta' min jintilef. L-arfil li għandek għandu anka jiġi dokumentat bħalma qed nagħmlu aħna hawnhekk illum. Tajb anke nappella l-medja lokali, forsi mhux aħna biss biex anke jistidnu forsi fil-programmi ħalli din inqajmuha across the board u tkun xi ħaġa nazzjonali. Tajjeb issa hawnhekk aħna tajna daqsxejn l-effert li stajt tagħmel inti qed isir. Fiċ-ċokon tagħna tajjeb qed ngħinu biex n-nies u l-awtoritajiet tkun konxja mis-serjetà ta' din il-problema. Michael, jien ħanarġaw nħallu ftit żmien, però jekk hemm xi beekeepers oħrajn ħan nistudnuhom ukoll ħalli din ibqa' żgur li għax mhux ħafna beekeepers. ta' bniedem wieħed. U nimmaġaw xi 200. Għaw xi 200, ġifieri u dilettanti forsi. Għaw ħafna oħrajn.
Però dina titkun xi ħaġa sa kif qed tgħid inti joint li niġġilduha u aħna ħanamlu minn kollox. Michael, nirringrazzjak. Nirringrazzja lilek u nisbħalek illi tgħinuna nqajmu awareness. Bil-qalb kollha Michael diġà ġamaltija u ħanibżgħu għalija. Ejwa. Bil-qalb kollha. Insellmilkom.